Illum qed nagħtu bidu għat-tridu tal-Għid. Dawn huma 3 ijiem l-aktar importanti fil-ħajja tal-komunità Nisranija. Infatti, il-Knisja permezz tal-liturġija tistedinna biex ngħixu dawn il-jiem bħalli kieku huma jum wieħed f'ċelebrazzjoni li ddum sejra 3 ijiem. Is-saċerdot jibda ċ-ċelebrazzjoni billi jrott is-salib u fit-tmiem il-qudiesa ma jgħidilniex immorru fil-paċi ta' Kristu għaliex il-liturġija titkompla fis-sara quddiem l-Ewkaristija. Il-jum ta' ħamis ix-xirka u l-jum tal-imħabba. Kristu jurina xi tfisser l-imħabba vera. Tfisser għadi li jidher fil-ħasil tar-riġlejn u t-twaqqif tas-saċerdozju ministerjali u flotja li tidher fit-twaqqif tal-Ewkaristija. Jidwi fil-liturġija tal-lum il-kliem ta' Ġesu. Dak li jien għamilt magħkom għamluh intom ukoll u għamlu dan b'tifkira tiegħi. Inħeġġukom sabiex nieħdu sehem ħaj f'din iċ-ċelebrazzjoni billi qabel xejn nitfgħu il-mowbajl. Nirrispondu b'vuċi għolja, nirrispettaw is-silenzju u nieħdu sehem bil-kant. Infakrukom li l-ġabra tal-lum tmur għas-sosten tas-saċerdoti. Issa ejjew inqumu bil-wieqfa biex nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni.
u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun ma'kom il-kol. Brad il-ħajr f'qalbna lill-Alla. Mument mill-iktar prezzjuż u għażiż meta qed ngħidu grazzi lill-Kbir Alla għar-rigal tal-Ewkaristija, għad-don tal-Ewkaristija, marbut ukoll mal-għaqda fis-servizz fil-qadi illi l-Ewkaristija twassalna biex nagħtu lill-Alla u lil xulxin. Ejjew ħuti nidħlu għal din l-Ewkaristija billi nitolbu maħfra mid-dnubiet in-noqqasijiet tagħna. Ta' kemm il-darba poġġejna fil-ġenb l-imħabba kbira tiegħek għalina, int li tatina ġismek biex nikluh u xerret demmek biex ħadd minna ma jintilef. Maħfra mulej Ġesu, ikollok ħnina minna għalkemm drabi traskurajna id-don tal-Ewkaristija fin-noqqas tagħna, fir-rispett tagħna. Kristu ħnina. Karità ta' bejnietna. Kemm inqasna mill-karità. Kull darba li erna għal xulxin. Kull darba li affiġna id-dinjità tal-oħrajn. Kull darba li ma rajniex fl-oħrajn l-aktar dawk l-iktar emarġinati, esklużi u batuti, ma rajniex iġbija tal-Alla. Mulej ħnina. Gloria in excelsis Deo. Agimus tibi propter maniam gloriam tua. Domine Filii unigenite, Iesu Christe, qui tollis peccata mundi,
Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Tu solus Dominus, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Nitolbu u Allah nallu minn ġbarna niċċelebraw l-ikla qaddisa meta jibnek il-waħdina qabel ma nagħta l-mewt ħalla lill-Knisja s-sakrifiċċju l-ġdid li jibqal dejjem l-ikla ta' mħabbtu. Għamel li minn misteru kbir nieħdu l-imħabba u l-ħajja fil-milja kollha tagħha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arim il-ktieb tal-Eżodu. Il-mulej kellem lil Mosè u lil Aaron fl-art tal-Eġittu għalilhom: dan ix-xahar ikun għalikom l-ewwel fost ix-xhur, ikun ilkom l-ewwel xahar tas-sena. Kellem lil ġemma kollha ta' Iżrael u għejdilhom: fl-10 ta' dan ix-xahar kull wieħed minnkom jieħu ħaruf kull familja, wieħed kull dar. Jekk il-familja tkun żgħira wisq biex tikluh kollu, wieħed jieħu l-ħaruf flimkien mal-ġar tiegħu l-eqreb lejn daru, skont in-numru tan-nies, skont kemm kull wieħed jiflaħ jiekol, hekk tqisuh il-ħaruf. Il-ħaruf ikun bla difett, raġel ta' dik is-sena. Tistgħu tieħdu min-naċ jew mill-mos. Intom iżommuh sal-14 ta' dax-xahar, meta l-ġemma kollha ta' dar Iżrael toqtlu bejn inżul ix-xemx u d-dlam. Imbagħad jieħu mid-demm tiegħu u jroxxuh fuq il-ġnub u l-blata tal-bibien tad-djar fejn ikunu se jikluh. F'dik il-lejla għandhom jieklu l-laħam mixwi b'ħobs bl-aħmira u b'ħaxix murr u tikluh hekk. Għaddejkom imħażma bil-qorq f'riġlejkom u l-ħatar f'idejkom u tikluh bil-għaġla. Din hi l-mogħdija tal-mulej. Għax dak il-lejl jiena ngħaddi mill-art tal-Eġittu u nidrob lil kull min hu l-ewwel fost l-imweldin fl-art tal-Eġittu, bnedmin u bejjem, u nagħmel ħaq mill-allat kollha tal-Eġittu. Jien Jaħwe. Id-demm ikun bħala sinjal tagħkom fuq id-djar fejn tkunu, u jien x'ħin nara id-demm nibqa' għaddej, u ebda marda ma tiġi teqritkom meta jien nidrob l-art tal-Eġittu. Dak il-jum ikun għalikom jum ta' tifkira u intom tħarsuh bħala festa tal-mulej. Iżommu din l-osservanza bħala liġi għaż-żminijiet kollha li ġejjin. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm inkantaw vuċi waħda, il-kalċi jimbierek u għaxirka mad-dem ta' Kristu. Il-kalċi jimbierek u għaxirka
maddem ta' Kristu. Flimkien. Il-kalċi mbirek u għaxirka maddem ta' Kristu. Xirrot li l-mulej għal-ġit kollu li jagħmel miegħi, nolli l-kalċi ta' salvazzjoni, unsejjaħ li l-mulej bl-isem tiegħu, jinsejjaħ ismu il-lum. Flimkien. Il-kalċi mbirek u għaxirka maddem ta' Kristu. Aziza fajnejn il-mulej jal-mewt tal-qaddejja tiegħu. Jien qaddejja tiegħek bin il-qaddejja tiegħek, jien tħallejt li l-irbit tiegħi. Flimkien. Il-kalċi mbirek u għaxirka maddem ta' Kristu. Lilek nofri sakrifiċju ta' ratti l-ħajr, u jisem il-mulej jinfis insejja, intem il-wedi tiegħi li il-mulej qudiem il-poplu kollu. Flimkien. Il-kalċi mbirek u għaxirka maddem ta' Kristu. It-tieni qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Ħuti, jiena rċivejt mingħand il-mulej it-tagħlim li għaddejt lilkom, jiġifieri li l-mulej Ġesu fil-lejl li fih kien ittradut ħa il-ħobs u wara li ratt il-ħajr qasmu u qal: dan hu ġismi li jingħata għalikom, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Ekku koll għamel bil-kalċi wara li kiel qal: dan il-kalċi u l-patt il-ġdid b'demmi, għamlu dan kull meta tixorbu b'tifkira tiegħi. Mela kull meta tiklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi, intom ixxandru il-mewt tal-mulej sa ma jiġi. Il-kelma tal-mulej. Tifhi lilek Kristu.
Gloria utifhir ila Cristo. Il-mulej ma'kum. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Gloria lilek, mulej. Qabel il-festa tal-Eid, billi kien jaf Ġesu li waslet is-sija tiegħu biex jgħaddi minn din id-dinja għalant il-missier u li kien ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar. Kienu qegħdin għall-ikel. Ix-xitan kien ġa webbel lil Ġuda ta' Xmun Skarjota u ddaħħallu f'rasu li jitradih. Ġesu kien jaf li l-missier taħ kollox f'idejh u li kien ġej minant il-misqalla u kien sejjer għand Alla. Qam minn fuq il-mejda, neħħa l-mantar minn fuqu, ħa fardal u rabtu ma' qaddu. Imbagħad ferra l-ilma fil-lembija u beda jaħsel saqajn id-dixxiepli u jixxuttahomlhom bil-fardal li kellu ma' qaddu. Mela wasal fuq xmux Pietru u dan qallu, int mulej taħsilli saqajja? Ġesu jieġbu, inta lissa ma tafx qed nagħmel jien, tifmu aktar il-qudiem. Qallu Pietru, ma jkun qatt li inti taħsilli saqajja. Wieġeb Ġesu, jekk ma naħsillikx saqajk ma jkollokx taqsam miegħi. Qallu Xmun Pietru, mulej, mhux saqajja biss, imma jdejja u rasi wkoll. Qallu Ġesu, minu maħsul m'għandux għalfejn jinħasel kollu ħlief saqajh, għax hu kollu kemm hu u nadif, u intom indaf imma mhux il-koll. Għax hu kien jaf min kien sejjer jitradih u għalhekk qal m'intomx il-koll indaf. Wara li ħaslilhom saqajhom, libes il-mantar u reġaqat fuq il-mejda u qalilhom, tafu x'għamiltilkom? Intom issejħuli li mallem u l-mulej u tgħidu sewwa għax hekk jien. Mela jekk jien li jien il-mulej u li mallem ħsiltilkom saqajkom, hekk intom għandkom taħslu saqajn xulxejn. Għax jien tajtkom eżempju biex kif għamilt jien magħkom, hekk tagħmlu intom ukoll. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. U li kien ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar. Hekk bdiet il-bxara tajba tal-Vanġelu li għadna kemm smajna. U li kien ħabb lil tiegħu ma kienx baqalu wisa iktar biex ipoġġi imħabba speċjali partikolari għal kull wieħed u kull waħda minna. Il-lejla fil-bidu ta' dan it-tridu tal-Eid aħna qegħdin nieħdu minn din l-imħabba. Sant Wistin jgħid,
u li kien ħabb tiegħu ħabbhom għall-aħħar juża l-kelma ad infinitum. Jiġifieri m'hemmx limiti għall-imħabba tiegħu. M'hemm l-ebda restrizzjoni biex din il-qalb li qed tħabbad bl-imħabba għalina tagħti l-imħabba l-kull wieħed minna saħansitra meta l-bniedem kapaċi jittradixxi, jirrifjuta din l-istess imħabba. Dan hu il-lejl li fih niftakru fir-rigal kbir ta' dak Ġesu li fl-aħħar ċena qed jagħti lilu nnifsu, qed joffri lilu nnifsu. Dan hu r-rigal tal-Ewkaristija. Dan ir-rigalu marbut mas-saċerdozju. Għax fejn hemm is-saċerdot hemm l-Ewkaristija. U fejn hemm l-Ewkaristija hemm is-saċerdot. Biex ma ngħidux is-saċerdozju batteżimali li fil-magħmudija kull wieħed u waħda minna irċevejna minn dak li hu r-rigal ta' Alla. Rajna illum it-tiena qari li l-iktar biċċa antika li tirrakkonta it-twaqqif tal-Ewkaristija. Tgħidlek San Pawl jgħid jien irċevejt mingħand il-mulej it-tagħlim li għaddejt lilkom, jiġifieri li l-mulej Ġesu għaw lil-lejl li fih kien ittradut ħal-ħobs u wara li radd il-ħajr qasmu u mbagħad ħal-kalċi u wara li kiel qal. Interessanti. Meta qed jgħaddi mill-esperjenza tat-tradiment, meta l-qalb tiegħu l-iktar muġuwa, meta id-tbatija tal-umanità u għall-umanità qiegħda kollha qudiemu għaw lil-lejl qabel ma bata, Ġesu jagħtina lilu nnifsu. Impressjonanti. Mhux jinfixel, mhux jiddispra, mhux jaqta' qalbu. Imma waqt li qed jara l-imħabba feruta jagħti lilu nnifsu. Dan hu ġismi moti għalikom. Dan hu demmi, isemmu l-verb, imxerret għalikom għal maħfra ta' dnubiet. U mbagħad mhux jekk tridu. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Ħbib tiegħi, kemm aħna xortina tajba illi Ġesu rid jibqa' magħna. Rid jibqa' magħna f'dinja jew f'soċjetà fejn xi ħadd jista' jħossu inċert. Rid jibqa' magħna fl-Ewkaristija fejn għandna koppji li huma feruti fil-fedeltà. Rid jibqa' magħna fl-Ewkaristija biex jurina xi fisser nuqqas ta' rispett quddiem l-imħabba kbira tiegħu. Rid jibqa' magħna Ġesu fl-Ewkaristija biex ħadd minna ma jgħejja, ma jċedi, ma jaqta' qalbu għax ma Alla mhux kif tibda imma kif tkompli u tispiċċa. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. U x'jiġri? Qabel ma jieħu l-ħobs f'idejh u qabel ma jieħu l-kalċi bl-imbit jagħmel ġesti mill-iktar importanti. Iqum minn fuq il-mejda, ineħħi l-mantar, jilbes fardal, iferra l-ilma, jitbaxxa, jaħsel u jixxotta. Is-seba' verbi li jpoġġi San Ġwan huma prezzjużi. Għaliex? Għaliex? Ma nistgħux ngħixu kemm ngħixu l-Ewkaristija ninsew il-missjoni li Ġesu qiegħed jagħtina fl-imħabba u r-rispett lejn xulxin. M'hemmx Ewkaristija mingħajr djakonija.
m'hemmx qudies mingħajr fardal. Jiġifieri mhux biżżejjed li niġi l-Knisja u nitqarben u nkanta u ngħid kemm kellna liturġija sabiħa f'dan lejt, f'din il-ġimgħa l-kbira, f'din il-ġimgħa mqazza, imbagħad jewwilla dan li qed jagħmel Ġesu li jitbaxxa biex jaqdi mhuwiex għalina impenn biex nifhmu. M'hemmx bżonn iktar minn qatt qabel illum. Il-ħtieġa tal-paċi mhux biss fuq livell mondjali li tħasseb il-kulħadd, il-kull min għandu ftit melħ, il-kull min għandu rasu fuq onqu, min ma jinkwetax bit-tibdil tal-klima, imma wkoll bit-tibdil li qed jiġri fil-kuxjenzi tal-umanità, fis-sewwa li suppost huwa magħruf, fil-virtù li suppost tibqa' l fuq u maċċedi qatt għal-vizzju, f'dak li hu sabiħ u tajjeb. Jewwilla m'għandniex bżonn din il-kelma ta' Ġesu illum meta għandna tant dmuħ minħabba vjolenza domestika. Ejduli intom, jagħmel sens jew ma jagħmilx dak li jagħmel Ġesu meta qed jgħidilna rajtu x'għamiltilkom, kif għamilt jien, għamlu intom lil xulxin. U aħna nistgħu nassistu għal kuntrarju. U jista' jkun li nkunu hawnhekk aħna u naqtgħu qalbna. Ħbib tiegħi, quddiem dar-rigal kemm m'għażilniex illi nkomplu naqdu għax fil-wiċċ ta' kull bniedem hemm il-wiċċ ta' Kristu fuq is-salib, fid-dbatija agonizzant. Il-wiċċ tal-umanità ma jintilefx fil-wiċċ ta' martek, ta' żewġek, ta' wliedek, ta' dak li telaq mid-dar, ta' dak li telaq mill-Knisja, ta' dik li daħlet fil-vizzju ta' droga, ta' dawk li għaddejjin mit-tifrik u t-tiġrib tal-familji, ta' dawk li xi ħaġa qed iżommhom il-bogħod. Mhix kbira din, illi ma għrafniex niddistingwu bejn qudiesa fil-Knisja, jiġifieri f'post fejn jien nista' niċċelebra fil-komunità u mhux biss niċċelebra fil-komunità, imma li Ġesu jiġi f'qalbi. Tgħid mhijiex kbira ir-riflessjoni li għandna nagħmlu jekk l-insara tagħna wara żvolta storika ta' pandemija ma rfux jagħmlu jew jażlu jew jiddistingwu il-preżenza ta' Alla qiegħed fostna fil-preżenza tal-Ewkaristija. Ma dik li jien nista' insegwi fuq il-mezzi soċjali. Qed nitkellem għal dawk li jistgħu jmorru, qed nitkellem għal dawk li jmorru kullimkien imma mbagħad jibqgħu imċaħda jew il-bogħod jew traskurati jew fil-bruda għall-adorazzjoni ewkaristika, għal qudiesa li trid tqaddisna, li trid timlina. Ħbib tiegħi, ejjew inkomplu hekk f'da santwarju għażiż, qalbna mimlija raddi l-ħajr illum għal dik l-Ewkaristija li għalina Ġesu moti għalina, għaż-żgħażagħ tagħna, għat-tfal tagħna, għall-familji tagħna, għall-art twelidna, għall-umanità. Kemm għandna bżonnok Ġesu, ibqa' magħna, ibqa' magħna. U inti jibqa' jgħidilna għamlu dan, tintelqux għamlu dan b'tifkira li ma tmut qatt, b'tifkira tiegħi. U minn da santwarju għażiż, santwarju tal-Madonna ta' Pino, illum nitolbukom, itolbu għalina s-saċerdoti. Għandna bżonn ħafna talb. F'sena waħda f'Malta mietu 20 saċerdoti jew reliġjuż u 10 oħrajn mingħajr ma niġġudikawhom, mingħajr ma nikkundannaw, kellhom jieqfu mis-saċerdozju għal xi mod jew ieħor, ma komplewx is-saċerdozju tagħhom. Irrappurtaw ukoll li l-ewwel darba fl-istorja tas-seminarji jew tas-seminarju ta' Malta biex inkunu iktar preċiżi ma kien hemm l-ebda vokazzjoni, jiġifieri ma kien hemm l-ebda żagħżugħ li daħal biex ikun seminarista. Xi tħallina din l-aħbar? ċassi jew impenjati? Impenjati biex ngħaddu
dan ir-rigal ta' saċerdozju ordnat kif xtaqu Kristu għaw lil-lejl qabel ma bata fl-istituzzjoni tal-Ewkaristija u s-saċerdozju fl-aħħar ċena. X'irid jgħidilna Ġesu? Iva, llum immorru għand il-Madonna, partikolarment f'dan is-santwarju għażiż tagħha, biex nitolbu għal-qdusija ta' kull saċerdot. Itolbu għalina, ħalli nitqazzu biex inqazzu, mhux għalina nfusna, biex ma ninqdewx meta rridu naqdu, biex ma ninalqux fina nfusna meta rridu ninfetħu, biex ma naqtowx qalbna quddiem dinja li tippersegwita. Iva ħbib tiegħi, kapaċi tippersegwita l-Vanġelu ta' Kristu b'aġenda raffinata u programmata. Iva, jitolbu għal kull saċerdot, l-aktar dak il-missjonarju, dak is-saċerdot, dik ir-reliġjuża jew dak ir-reliġjuż, dak is-seminarista jew dak iż-żagħżugħ jew żagħżugħa li qegħdin f'salib it-toroq ta' ħajjithom. Il-vokazzjonijiet jiġu fit-talb minn familji fejn hemm it-talb, persuni fejn huma miftuħin għat-talb. Ejjew nitolbu għal vokazzjonijiet għax kien Ġesu stess li qalilna itolbu lil sit il-ħsat biex jibgħat ħaddiema fil-għalqa tiegħu. Grazzi Ġesu li bqajt magħna. Il-lejla il-knejjes jibqgħu miftuħa biex aħna ninżlu għarkubtejna u naduraw. Il-lejla niftakru kemm inti tħobbna u min se titlaqna qatt. F'dan lejla għażiż minkejja tradiment li jista' jkun ta' kull wieħed u waħda minna lejk, jien li ħabbejtek m'għandix x'nagħmel iktar li finkompli nagħti ħajti għalik biex int ma tintilifx imma tgħix issa ħajja bis-sens u għal dejjem. Amen. ċelebrant issa jneħħi minn fuqu il-pjaneta u jilbes il-fardal u jgħaddi minn ġo nofsna jaħsel is-saqajn ta' diversi persuni li jirrappreżentaw lil kull wieħed u waħda minna. Iva, Kristu permezz tal-Knisja għadu jaħsel id-dufija b'turija ta' mħabba totali.
Nistqarru il-fidi tagħna, jiena nemmen f'Alla wieħed. Mulej wieħed Ġesu Kristu, waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel u f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin għal fidwa tagħna bħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Sant minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. Tela is-sema qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel l-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben. U tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika. Nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet. Nistenna b'qalbna mimlija gratitudni għal-rigal tal-imħabba fl-Ewkaristija u s-saċerdozju tawliet nersqu lejn il-Missier u nippreżentaw l-talb tagħna. Ngħidu flimkien, qaddes mulej il-poplu li jien fdejt b'demmek. Qaddes mulej il-poplu li jien fdejt b'demmek. Għal-Papa, għal-isqijiet, għas-saċerdoti u djakni tal-Knisja nitolbu. Qaddes mulej il-poplu li jien fdejt b'demmek. Għal-mexxejja tad-dinja biex jaħdmu ħalli taffu l-ġuħ, il-mart u d-batija nitolbu. Qaddes mulej il-poplu li jien fdejt b'demmek. Għat-tfal li din is-sena se jersu għall-ewwel qarbina u għall-ġenituri u l-għalliema biex jagħtu eżempju ta' servizz fl-imħabba nitolbu. Qaddes mulej il-poplu li jien fdejt b'demmek. Għalina biex nifmu il-veru sens tal-Ewkaristija fil-qadi umli ta' ħutna fuq l-eżempju ta' Ġesu l-qaddej li jaħsel saqajn l-apostli nitolbu. Qaddes mulej il-poplu li jien fdejt b'demmek. Jew nitolbu llum għas-saċerdoti li flimkien mar-rettur jagħtu s-servizz f'dawn is-santwarju. Tolbu għas-saċerdoti li huma morda, anzjani. Nitolbu lil mulej bl-interċessjoni ta' omna l-Madonna ta' Pinu għal dawk in-nies li jgħidulna biex niftakru fihom. Dawk in-nies li qed iħabbtu wiċċhom mas-saħħa minħabba mart, dawk il-familji li għaddejjin minn pissijiet jew diffikultà. Dawk li qatgħu qalbhom u dbedu mill-Knisja jew minn Alla. Jew nitolbu għalihom. Nitolbu għal kull wieħed u kull waħda minnkom. Dan kollu nitolbulek bi Kristu Sidna. Nqumu bil-wieqfa.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li niċċelebraw il-misteri kif jixraq, għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' da' sagrifiċċju iseħlem il tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom u miegħek nerfgħu qlubna l-fuq. Iżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U l-qassis tas-sew ta' dejjem waqqaf għamla ta' sagrifiċċju li jibqa'. Kienu l-ewwel joffrilek lilu nnifsu bħala l-vittma u ried li b'tifkira tiegħu nibqgħu nagħmlu din l-offerta. Meta niklu l-ġisem tiegħu is-sagrifikat għalina, aħna nimtlew bis-saħħa u meta nixorbu demmu imxerret għalina, nindafu minn ħtijietna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Pleni sul cieli e terra, gloria tua. Hosanna in excelsis. Missier ħanin, miċċokontana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqaw birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna s-sagrifiċċju. Nofruhomlok l-ewwel net tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika, għat jasliem ħarisa għada mexxija mad-dinja kollha, flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet kollha li ħadnu jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewlna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek u f'dawn kollha li hawn madwarna. Inta ftajjeb il-fidej u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek u huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruhom u jaqilgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw huma jresqu it-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek, Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbejn mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba waqt li niċċelebraw il-lejl qaddis tal-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu fil-ġisem mill-imwiet, inġeddu bil-qima tifkira tal-glorjusa dejjem Verġni Marija, Om l-istess Alla u Siedna Ġesu Kristu. Tar-raġel tagħha San Ġusepp, tal-Apostlu Martri tiegħek Petru Pawlu Andreja,
Ġagbu Filippu Bartilmew, Mattew Xmunu Taddew, Linu Kletu Clement, Sistu Corneliu Cipriano, Laurenz Crisogonu, Giovanni u Pauli, Kosma u Damjan, u tal-qaddisin tiegħek kollha għal-mertu it-talb tagħhom għenna f'kollox u ħarisna. Il-qa nitolbuk mulejdi l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Il-qa nitolbuk mulejdin l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Aħna nofruwilek fġieħ il-jum li fih Sidna Ġesu Kristu tal-id-dixxipli tiegħu is-seta li jiċċelebraw il-misteri tal-ġisem u d-dem tiegħu. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta, għamel li tkun kollha kemm hi tiegħek, wettaqa qaddisa il-qaħħa biex issir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-għażiż Sidna Ġesu Kristu. U għawl il-lejl qabel ma bata għas-salvazzjoni tagħna u ta' kulħadd, jiġifieri f'dan il-lejl ħal ħobs fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu. Refa għajnejh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox, radlek il-ħaj, birek, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek u koll wara l-ikla ħada l-kalċi għażiż fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu, reġarat il-ħaj, birek tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana li, o Salvatur tad-dinja. Għax bis-salib il-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluq glorjuż tiegħu fis-sema. Nofru lis-sebħ tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja qaddisa u bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tiba u sliem, il-qaħħom bħal-moġbok tilqa tas-sagrifizju tiegħek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham, is-sagrifiċċju li joffrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis, vittma bla teba. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk, Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-altar tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-altar u nitqarbnu bil-ġisem u d-dem imqaddes ta' ibnek nimtlew kull barka u grazzja tas-sema. Bi Kristu Sidna. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem.
هنا ليوم ولي وات ليلهم وللدو كل اللي يستريخوا في كريستو إلينا الدول والسليم بكريستو سيدنا أمين. Lilna wkoll midinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek għatina jissem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek Giovanni, Stefano, Mattija u Barnaba, Marcellino, Pietru, Ignazio u Alessandro, Felicita Perpetua, Agata u Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha daħħalna fil-wirt magħhom mhux għal merti tagħna iżda għal ħniena u l-maħfra tiegħek bi Kristu Siedna. Bih mulej, inti dejjem toħloq u tqaddes dal-ġid kollu, timlieħ bil-ħajja, tbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħ u l-glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawi jitqaddes ismek, tiġi saltnatek li kulli trid kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kull jum għatina llum, aħfrilna d-nubietna, għalna nafu l-minu ħati għalina, u la daħanix fit-tiġri, iżda l-isna middeni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassalna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubiet niżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għat jaslim waqda li trid fint li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Agnus Dei, miserere nobis. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf.
Issa fit-tmiem iċ-ċelebrazzjoni l-Ewkaristija titpoġġa f'post imżejjen bil-wart biex dan il-lejl nistgħu ngħadduh nisru u nitolbu. Wara jiġu żarmati l-artali u mmorru lura l-indjarna fiskiet. Waqt il-proċessjoni bl-Ewkaristija nitolbukom biex ninżlu għal kubtejna. Il-Knisja tibqa' miftuħa sa nofs il-lejl u waħda tiftaħ l-adorazzjoni mis-7 ta' filgħodu sa nofsinhar. Iċ-ċelebrazzjoni tat-tifkira tal-Passjoni tal-Mulej għadha tibda fit-3. Nqumu bil-wieqfa. Nitolbu għatina u Alla li tista' kollox kif fid-dinja nissaħħu bl-ikla ta' ibnek hekk ukoll ikun jistħoq inna nissieħbu miegħu fl-ikla ta' dejjem bi Kristu Sidna. Ninżlu għal kubtejn.